ħanamel pass oltre għax qed nitkellmu fuq x'ħanibdew nagħmlu bħala azzjoni issa. Mela kemm il-darba nsemmu il-kollegi tagħna nutritionists u dietitians huma daw ħajatuna pjanta l-ikel illi magħhom irridu nkunu open magħhom daw in-nies, irrid ngħidilhom jien isma' għandi addiction jekk hija addiction ma nafx x'inhi ta' soft drinks. X'nista' nagħmel? Forsi jkun hemm bniedem riġidu ħafna u jgħidlek titaqtaq kollha, imma il-maġġoranza huma aktar understandable li jgħidlek isma' prova zero. Xi ħaġa li xtaqt insemmi għax hemm min illi jieħu soft drinks għal gass, ngħidilhom ġieli provajtu l-ilma sparkling? Li qatt ma provajtu. Iskanta kemm hawn nies romina jgħidulek il-laħwa. Mela il-gass kienet għax l-ilma waħdu jdejjaqni mhux għax l-ilma imma għax il-gass jimlini aktar di interessanti. Isu is-sensation tiegħu jimlik. U l-ilma bil-gass imma wkoll jokkupa aktar spazju. Il-gass jisu. Fil-fatt, anka min jipprattika s-sistema tal-intermittent fasting li jiena u Mark inħobbuha ħafna, ikun rakkomandat li apparti kafe u decaf coffee, bħala tip ta' ilma morru għal-ilma bil-gass, għax dak ukoll itik is-sensazzjoni li inti intlejt aktar, għavulja fil-verità dek ma kienx. Vera. Jiġifieri hawn dawn ħafna. U taf konx kont jiena kien hemm żmien fejn kont addicted għas-soft drinks, il-verità, all right? Bdejt billi kont nagħmel sparkling water u nżidlu l-juice. Dak kien l-ewwel ħaġa li kont għamilt. U mbagħad qlibt fuq il-kambuċa jiena. Kont sibt il-kambuċa, issa ssib ħafna tipi ta' kambuċa. Il-kambuċa x'inhu? Kellna nġibu xi ħaġa x'inhi il-kambuċa. Inna n-nittana jiftakruha. Il-kambuċa kienet isa mushroom li tidħol ġotte bit-zokkor u tikol it-zokkor u tiffermenta it-te. U jiġi probiotic drink u jagħmel il-gass naturali. Sewa, jiġifieri il-kambuċa fiċċuh vera jisu soft drink alternative. Daqsxejn iktar fil-prezz, passotu imma probiotic tajjeb għas-saħħa u jtik dak is-sensation tal-gass. U toma